U magħna għandna lill-avukat Veronique Dalli li segwit dan il-każ bħala waħda mill-avukati tiegħu. Xtaqtin l-ewwel ħaġa ninsellimlek u nilqak magħna Veronique, nirringrazzjak tal-ilqajt l-istedina tagħna. U xtaqt insassik xi tfisser is-sentenza tal-qorti llum u hemmx xi aspetti oħra li pronunzjat ruha dwarhom il-qorti. Armanda, sentenza illi ingħatat illum bażikament ikkonfermat kompletament fl-intir tagħha l-ewwel sentenza ngħatat mill-Qorti tal-Maġistrati mill-Maġistrat Xiri Herrera. Bażikament għandek żewġ ġudikanti, il-Maġistrat Xiri Herrera u l-imħallef Edwina Grima, li din jikkonfermaw bażikament x'inhuma l-elementi ta' trading on influence u x'mhumiex li ma jaqgħux taħt dak ir-reat speċifiku, reat pjuttost ħanitek innovattiv għal-liġi Maltija. Da bażikament l-imputat f'dan il-każ fil-bidu ta' din il-kompilazzjoni kien akkużat b'diversi akkużi fosthom il-frodi, fosthom il-korruzzjoni li uża l-pożizzjoni tiegħu biex jinfluwenza ċerta deċiżjonijiet. Però biex ninsab ħtija irid ikun hemm negozjati, irid ikun hemm ftehim minn qabel, irid jgħaddu flus, eċetera. Minn dak kollu f'dal każ ma kien hemm xejn. U b'din is-sentenza issa għandna definizzjoni ċara ta' x'inhi l-korruzzjoni, x'inhi trading in influence u x'mhux. Fis-sens li il-fatt li xi ħadd jagħti rigal plattin żgħar tal-fidda ta' 100 euro, 90 euro fi żmien il-miliet biex jgħid grazzi dak mhuwiex qatt ta' korruzzjoni. Li persuna tgħaddi fl-ixkun wiski fi żmien il-miliet lil uffiċjal pubbliku biex jgħidlu biex jawguralu l-miti tajjeb jew biex jgħidlu grazzi tal-li kien ħanin miegħu jew tal-li segwih forsi f'xi mument ta' diffikultà, dak mhuwiex korruzzjoni. L-intenzjoni għandha tkun illi jkun hemm skambju ta' oġġett ta' pjaċir ta' azzjoni għal azzjoni oħra. Ġifieri ikun hemm negozjati u irid ikun hemm xi ħaġa li ser tingħadda jew tingħata jew issir għal skambju ta' xi ħaġa oħra. L-intenzjoni tkun qiegħda ċara li dak il-persuna qed jagħmel dak il-pjaċir, qed jagħti dan il-ħlas, qed jagħti dan ir-rigal irid ikun hemm korrispettiv. Issa, il-fatt li persuna 100 euro rigal ma tinxtarax biex tinfluwenza deċiżjoni importanti bħalma kien il-każ indeżamina u l-pronunzjament tal-qorti kien ċar. Dan il-persuna fl-ebda mod ma qatt seta' jsib ħiel ta' laqas dubju ċkejken ta' korruzzjoni fih, persuna li ngħadda dan il-plattin tal-fidda li kien jiswa 90 euro u spiċċa bil-prosekuzzjoni toħroġ dawn l-akkużi fil-konfront tiegħu. Huwa l-importanza tagħha hija twofold. Fis-sens li issa għandna definizzjoni ċara ta' x'inhu qatt ta' korruzzjoni u x'mhux qatt ta' korruzzjoni. Uħolli jorbot l-elementi l-intenzjoni. Kif ukoll persekuzzjoni trid tkun naqra iktar kawta u ma titfax ċerta akkużi. Meta jirriżulta manifestament ċar mill-bidu, meta jidher ċar mill-bidu illi la tirriżulta l-frodi u laqas tirriżulta l-korruzzjoni. Issa bħalma taf ma dan il-każ kien hemm rabta tal-maħfra presidenzjali. U propju rittek li tgħidli ftit kif tħares lejn dan il-fatt fid-dawl tas-sentenza tal-lum. Issa s-sentenza kienet ċara li għamlet id-distinzjoni u l-maħfra presidenzjali. Taħseb li kien hemm għalhekk il-prosekuzzjoni aġixxiet b'dak il-mod jiena qed nistaqsi, ma nafx jekk tistax tweġibli. Jekk għal xiex aġixxiet il-prosekuzzjoni b'dak il-mod ma nasibx li jiena l-persuna nista' nirrispondi għall-prosekuzzjoni. Jiena nista' nirrispondi għad-difiża x'parti minn tim ta' mid-difiża. Però kien hemm din ix-xhieda li kienet waħda mix-xhieda li kellha l-prosekuzzjoni f'dan il-każ li kienet l-iktar xhieda importanti li staw witness f'dan il-każ, li xed kemm qudiem l-qorti tal-maġistrati u xhieda tiegħu ġiet skartata u t-tieni qorti, l-qorti tal-appelli kriminali kellha l-fakultà li terġa' teżamina bir-reqqa u tevalwa bir-reqqa x-xhieda li ngħatat quddiem l-ewwel qorti. Tieni qorti ma kellix għalfejn terġa' tisma' xhieda kollha. U żewġ tiqrati kienu konvinti illi dak li ħareġ mix-xhieda ta' din il-persuna illi fuq l-iskorta tagħha ħarġu dawn l-akkużi mhuwiex kredibbli. M'għandux mill-verità, m'għandux mis-sewwa wala m'għandux mill-verità. M'għandux mis-sewwa dik il-persuna ma setax li kienet akkużata ma setax tinstab ħatja. Ser jiġri mill-maħfra presidenzjali ħanitek mhux sta għalija illi nara se jiġri. Introduq ħajr tal-li kont magħna u llum ngħid nektar dwar dan il-każ.